rrit nilqa' lil kulħadd, qed nara ħafna nies li niltaqgħu diversi drabi f'postijiet differenti, imma wkoll bħalek Ruth qed nara nies li rajna fis-snin li għaddew iva, il-permezz tal-fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà flimkien ma' narrative structure żammejna l-appuntament tagħna għat-tielet sena konsekuttiva biex inkunu nistgħu nkomplu nkabru l-arfien ta' dwar din il-kondizzjoni. L-arfien ukoll nedukaw irwieħna ukoll nġibu iktar informazzjoni. Saftit ta' snin ilu meta kont titkellem u tgħid isma' Coeliac ħadd ma kien ikun kważi qed jifhem x'qed ngħidu li kienu forsi naturalment il-konsulenti tagħna kienu forsi jafu biha, imma ħafna nies fit-triq nitkellmu ma nafux fux x'qed nitkellmu. Illum aħna informati li Malta reġistrati għandna madwar 1500 ruħ, imma jiena mill-esperjenza tiegħi ġi li ntqajt ma' nies adulti u jgħiduli li propju l-kwistjoni tal-kondizzjoni tagħhom Coeliac ġiet biss diagnosed ftit ta' snin qabel, imma kienu tul ħajjithom kollha qed ibatu propju minn din il-kondizzjoni. U allura dan ifisser urdnu l-opportunità din is-sena biex ninkoraġġixxi l-awtoritajiet tagħna biex nibdew l-screening għaliex l-effett ta' xi ħadd li ikun ikollu l-kondizzjoni ta' Coeliac jista' jkollu impatt u komplikazzjonijiet ferm serji aktar il-qudiem. U allura għandna bżonn li wkoll nitlu mhux biss issa fl-informazzjoni, fl-edukazzjoni, fl-awareness, imma wkoll fil-prevenzjoni, fil-prevenzjoni ta' aktar mart jew inkella kundizzjonijiet jew diseases iktar komplikati. Jien ma rridx nieħu ħafna tul, imma minn qalbi nirringrazzjak Ruth ilek u t-tim tiegħek fi dan il-fondazzjoni tal-President u l-narrative structures li sena wara oħra we partner ħalli nkunu nistgħu ntellgħu din il-konferenza. Jidher ċar li bl-attendenza numeruża minn sena l-oħra tkomplu tagħmlulna kuraġġ biex inkomplu nagħmlu ħilitna ħalli propju nkunu nistgħu nkabru u nassiguraw li jkun hawn aċċess għall-informazzjoni kemm jista' jkun ħalli kull wieħed għadha minna anke jekk m'għandniex il-kundizzjoni ma nkunu nistgħu ngħidu l-ħadd ieħor biex nagħtu l-ispalla li hemm bżonn ħalli anke nagħmlu kuraġġ il dak li jkun ħalli jerżaq il-qudiem u ifittex ħalli jkun jaf x'għandu jagħmel. Nawguralkom għal din il-lecture tant mistennija minn Professor Ċaċċi. Grazzi.